Raġel ta' 30 sena minn Bormla li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ingħata ordni ta' probation għal 3 snin u ġie ordnat li jieħu trattamenti meħtieġa fosthom biex jikkontrolla r-rabja wara qbil bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni. Dan wara li ammetta li qegħdet lis-sieħba tiegħu u qal li qattel il-binhom ta' xahar u nofs b'mus u jġibu qisu jigsaw puzzle. Huwa ġie akkużat ukoll li prova jaħrab mill-pulizija u li kiser kundizzjonijiet imposti fuqhom mill-qorti. Fil-qorti ntqal li s-sieħba ma kellix biża' mill-imputat u l-verżjonijiet tagħha ma kinux dejjem konsistenti hekk kif tinsab għaddejja minn depressjoni ta' wara twelid u bekk ingħatat parir biex tfittex l-għajnuna. L-imputat qal li huwa lest li jkompli bir-relazzjoni la darba it-tnejn li huma jfittxu l-għajnuna. F'messaġġ li għaddiet il-Maġistrat Frendo Dimek qalet li lanqas l-annimali ma jweġġaw lil uliedhom hekk kif dan imur kontra l-istin tagħhom. Għal dan ir-raġel wieġeb li jħobb lill-ibnu u jagħmel kollox għalih. Oliver James Lawson Irlandiż ta' 37 sena inżamm arrestat wara li ġie mixli fost oħrajn b'importazzjoni ta' madwar 6 kilogrammi kannabis u li falsifika dokumenti brabta mal-identità tiegħu. Fil-qorti ntqal kif l-imputat kien ta' isem li aktar il-qudiem instab li kien fals hekk kif kienu jiġdu kuntratti tal-kiri ta' garaxx li nstabu fil-mowbajl tiegħu. Il-prosekuzzjoni spjegat kif l-imputat ippreżenta lilu nnifsu wara li pulizija pajżan li besta pustier taħ il-pakkett. Mal-induna li dan kien pulizija huwa ipprova jaħrab. Intqal li l-isem li qed jintuża jista' jkun li huwa falz ukoll hekk kif ma nstabu ebda rekords li xi ħadd b'dan l-isem daħal f'pajjiżna. Id-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda mill-qorti minħabba l-gravità tar-reat u għal fatt li l-identità tal-imputat għadha mhijiex fiċ-ċert. Brabta ma dan il-każ għad hemm diversi xhieda li jridu jixhdu.